B'mustaċċi suwed tuta, wiċċ misbuħ abjad karti, bastun fidejh u kappell f'rasu, Charlie Chaplin għadu jisra l-qlub sal-lum il-ġurnata. Tant li Google u YouTube felu il-122 sena mit-twelid ħasbu biex jiddedikawlu video fil-homepage tagħhom. L-istilla ta' ċinema muta twilet fl-1889 f'Londra. L-attur komiku beda l-karriera tiegħu fuq il-palk bħala animatur ta' tfal u sploda bis-suċċess meta mar jaħdem l-Istati Uniti. L-ewwel film ta' Chaplin ftit li xejn ħalla impatt, min-naħa l-oħra u għamel suċċess kbir bit-tieni film li kien jismu Kid Auto Races in Venice. L-aktar films popolari tal-attur komiku huma City Lights, Gold Rush u Modern Times. Iżda bla dubju ta' xejn, il-films kollha tiegħu huma kkunsidrati bħala kapolavuri fl-istorja taċ-ċinema.